Reynald Borch, raġel ta' 47 sena, qelb il-vizzju tax-xorb wara snin twal ta' sfidi ma jaqtaw xejn. Ma' One News, Reynald qal li issa ilu 14-il sena ma jmisma l-alkohol u qalilna li biex bniedem jirbaħ il-battalja kontra dan il-vizzju irid jaraf u jaċċetta li għandu problema. Għamilt perjodu kważi ta' xi 20 sena sejjer jekk nixrob. U ma kontx ngħid li għandi problema jien. Min kont nissoċjeta ħix-xorb, anke qatt mur tħabbat il xi ħadd. Niftaħlek flixkom birra, nagħmellek tazza mbejt, anke qatt mur il-qoddis, issib l-imbejt, imma ma kontx ngħid li problema, għalsa kemm fl-aħħar. Bdew dejjem il-problemi. Reynald kompla jgħidilna kif matul is-snin prova joħroġ mill-vizzju, imma triq ma kinitx faċli. Waħdek ma tagħmel żgur. Provajt nagħmilha waħdi u biddiet il-ħinijiet tax-xorb, flok kont nixrob il-birra, kont nixrob l-imbejt. Flok nixrob l-imbejt, nixrob il-birra, bdejt nbiddel f'eżempju nixrob, ma kontx nixrob fil-għodu, kont nixrob fil-għaxija, ma xorta kont nisker, għax imbla war wieħed nisker, mhux bl-aħħar wieħed, għax hemm missu m'hemmx ħinijiet. Meta kont ġuvni, hemm ħanut ħdejna fl-erba' ta' fil-għodu jiftaħ fl-erba' u nofs, kont nistenneh biex imma nixxel l-imbejt. Reynald qalilna li minkejja li issa ilu snin ma jixrob, il-problema tal-alkohol serqitlu parti kbira minn ħajtu. Jien jekk issaqsi kemm għandi żmien mhux 47, għandi 15 għandna l 15 sena. Imma jien għadni maris sal-lum bl-alkoholiżmu. Jien jisni għandi ferita, jekk ma toħsieba għad tikbillek. Jien għandi tikka, bozza ħamra u dik dejjem mhix ewla lill-bozza ħamra. Tgħidli għala biex ma mmurx nerġa' l-alkohol. Imma jekk ma toħsieba l-ferita għad tikber. Huwa ringrazzja lil kull min kien parti mill-vjaġġ tiegħu biex jeleb il-vizzju u appella biex ħadd ma jġib skuża bil-festi u jixrob l-addoċċ. Fl-istess waqt ħeġġeġ lil min jaħseb li għandu problema bix-xorb biex isib il-kuraġġ u jfittex l-għajnuna.